Intervent fuq ir-radju mill-kap tal-Partit Nazzjonalista kien mimli attakki fil-konfront tal-gvern u fejn bil-fors kellu jirrikonoxxi li sar tajjeb ipprova jieħu l-mertu. Għalkemm kien hemm ukoll affarijiet ovvji li Simon Busuttil prova imerjhom bħar-roħs fit-tariffi tal-enerġija. U fil-fatt it-tariffi ma raħħashomx. F'ġimgħa fejn tħabbar ukoll ftehim mal numru ta' ħaddiema tal-Waste Serve bilan li huma joħorġu mill-prekarjat, Busuttil qal li l-gvern qiegħed iżidu. Għaliex il-prekarjat Joseph Muscat mhux talli ma neħħieħx talli żiedu. Dawn huma l-affarijiet li n-nies qegħdin iħossu. Fl-istess ħin qal li tkabbir ekonomiku li qed tirreġistra Malta sar bis-saħħa tiegħu. Vera li hemm ekonomija b'saħħitha u l-Partit Nazzjonalista gburi biha għaliex din ġiet grazzi għas-sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea. Ma saritx mill-lejl għal-nar minn ġurnata l-oħra f'Marzu tal-2013. Reaġixxa għal dan il-Partit Laburista li qal l-kredibilità tal-kap nazzjonalista tkompli tmur allar meta jipprova jieħu l-mertu għal bidliet pożittivi li wettaq dan il-gvern wara 25 sena ta' tkaxkir tas-saqajn. Ħadd ma jemmen lil Simon Busuttil meta jgħid li mhux frott il-ħidma ta' dan il-gvern li llum l-ekonomija hija b'saħħitha għal il-Partit Laburista. Fakkar ukoll kif il-persuni fuq il-minimum wage tneħħitilhom it-taxxa imposta fuqhom il-Partit Nazzjonalista u ħaddiema li jaħdmu bil-prekarjat fl-aħħar qed isibu gvern li jagħmel ġlieda bla preċedent fuq l-abużi tal-kundizzjonijiet tax-xogħol. L-istess kif ħadd ma jemmen lil Simon Busuttil meta jgħid li l-kontijiet tad-dawl raħsu grazzi għal proġetti tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Il-Partit Laburista qal li kieku dan huwa minnu Simon Busuttil kien iwiegħed roħs fil-kontijiet meta kiteb il-programm elettorali lakin jaf li bil-proġetti tiegħu setgħu jitraħsu l-kontijiet. Simon Busuttil huwa politiku tipiku tal-passat, parti minn establishment li n-nies ilhom illi warbu, tem jgħid il-Partit Laburista.